Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien mal-Aqda Repubblika li jifforma parti minna qed jappoġġjaw kawża biex jinġiebu f'Malta 50 immigrant li hemm il-Libja u biex jiġi kkundannat il-Gvern Malti u l-Forzi Armati ta' pajjiżna. Sostna dan il-Partit Laburista wara li l-Aqda Repubblika fetħet kawża kostituzzjonali kontra l-Prim Ministru Robert Abela, il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri u l-Brigadier tal-Forzi Armati ta' Malta Geoffrey Kurmi biex jinġiebu f'pajjiżna 50 immigrant li f'April li għadda ma tallewx jitlu pajjiżna minħabba l-imxija tal-COVID-19. Fir-rikors ippreżentat mill-eks Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista l-Avukat Paolo Borċ Olivier ġie ddikjarat li Malta kissret id-dritt tal-ħajja tal-immigranti. F'April illi għadda Paolo Borċ Olivier flimkien mal-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi ippreżentaw kwerela kontra s-soldati tal-Forzi Armati, il-Prim Ministru u il-Brigadier. Is-soldati tal-Armata spiċċaw taħt investigazzjoni u ġew akkużati biqtil tal-immigranti, akkuża li kienet iġġor magħha pena ta' omor il-ħabs. L-inkjesta maġisterjali kienet tikkonkludiet li l-Prim Ministru Robert Abela u l-Brigadier tal-Armata Geoffrey Kurmi ma kienu involuti f'ebda omiċidju volontarju ta' immigranti irregolari. Dan fil-waqt li s-soldati tal-Forzi Armati ta' Malta, membri tal-ekwipaġġ tal-Patrol Boat P-52, ma wettqu ebda tentattiv ta' omiċidju ta' immigranti. L-inkjesta maġisterjali ġabet fix-xejn l-allegazzjonijiet ta' qtil volontarju ta' immigranti u kienet ġiet ippubblikata fl-intir tagħha. Il-Partit Laburista sostna illi l-kawża kostituzzjonali li nfetħet kontra l-Gvern Malti, il-Prim Ministru, il-Ministru għall-Intern u l-Brigadier hija tentattiv ieħor ta' attakk fuq l-interess ta' Malta u l-poplu ta' pajjiżna. Il-Partit Laburista tenna lil kap tal-Oppożizzjoni li huwa kelliem ewlieni f'attivitajiet tal-istess Repubblika qed juri li huwa ikkontrollat minn Jason Azzopardi u dawk illi għamluh kap tal-Partit Nazzjonalista minflok ma jkun fuq in-naħa tal-Maltin u l-Awċin. Fis-stqarrija l-Partit Nazzjonalista ddefenda l-Aqda Repubblika u ma ċaħadx li qed jappoġġja din il-kawża kontra l-interess ta' Malta.